Nhar it-tnejn li ġej il-Kumitat Eżekuttiv Nazzjonalista se jkun qed jiltaqa' biex fost l-oħrajn jitratta talba li jagħmel Franco De Bono li tkun irtirata l-kundanna li saret fil-konfront tiegħu u d-deċiżjoni li ma jitħallix jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Fittra li bat lill-President tal-Eżekuttiv Marta Sportelli, De Bono reġa' tenna li din id-deċiżjoni għandha tkun irtirata għaliex ittieħdet biksur tal-istatut tal-partit u biksur gravi tal-liġi tar-regoli tal-ġustizzja naturali. Franco De Bono jgħid li din is-sitwazzjoni qed ittappan serjament il-kredenzjali demokratiċi tal-Partit Nazzjonalista u fisser bħala diskustanti id-dikjarazzjonijiet li saru bħalli kieku u daqs li kieku id-deċiżjoni maħuda mill-Eżekuttiv kienet finali u tieħdet b'rispett totali tal-prinċipji legali. Id-Deputat Nazzjonalista jagħmilha ċara li dan il-proċess diġà huwa gravament preġudikat mit-tifes biksur totali, serju gravi tal-prinċipji tal-ġustizzja naturali. Franco De Bono informa wkoll il-Partit Nazzjonalista li kien sejba din lettra lil mezzi tax-xandir biex ikun evitat li terġa' tiġri sitwazzjoni fejn waqt li kienet għadha għaddejja l-laqgħa kien hemm il-likja informazzjoni. De Bono ħaw koll l-okkażjoni jwissel il-Partit Nazzjonalista biex jiddistakka ruħu b'mod ċar minn persuni magħrufa tixrid tal-mibeda u assassinju tal-karattru. Qal li l-impressjoni ta' intimità bejn il-Partit Nazzjonalista u dawn il-persuni mhux qed tagħmel ħlief ħsara kbira lill-Partit Nazzjonalista aktar milli diġà għamlet. Sa dan it-tant l-aġenda tal-laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li One News għandu kopja tagħha turi li apparti talba mresqa minn Franco De Bono se ssir preżentazzjoni mill-Ministru Chris Said dwar il-liġi proposta tal-IVF u l-koabitazzjoni. Il-membri se jiġu aġġornati wkoll dwar il-preparamenti tal-festi tal-indipendenza u fuq kollox se jiddiskutu l-qagħda politika f'pajjiżna waqt li jkunu approvati aktar kandidati nazzjonalisti għall-elezzjoni ġenerali li ġejja. Intant f'kummenti lill-Gazzetta Malta Today, id-deputat Franco De Bono qal li qed jikkunsidra li jitlob lill-Speaker tal-Kamra biex ilaqqa l-Parlament qabel Ottubru. Wara li jumejn ilu ressaq mozzjoni privata dwar l-użu tal-heavy fuel oil fl-estensjoni tal-Power Station f'Delli Mara u wara li jakkuża lill-Gvern li prova jixtri l-vot tiegħu fil-mozzjoni ta' Carme Bonnici, De Bono qal li l-Parlament ma jistax jistenna li jispiċċaw il-vakanzi tas-sajf biex jiddiskuti dawn il-kwistjonijiet ta' urġenza. Għalhekk qal li qed jikkunsidra serjament il-possibilità li jitlob lill-Speaker biex ilaqqa l-Parlament qabel l-ewwel ta' Ottubru.